I don't know why, but I love Malta. Brabta ma' kummenti li għadda fil-jiem li għaddew dwar Malta, id-direttur tal-films ta' Hollywood Ridley Scott ħareġ sqarrija fejn qal kif huwa dejjem ħares lejn Malta bħala ġojjel fil-Mediterran, kif jidher mill-4 films li għamel hawn. Fosthom dawn hemm White Squall, Gladiator l-ewwel u t-tieni u Napoleon matul kważi 3 deċenji. Fl-istqarrija pubblikata mill-Kummissarju tal-Films Malti Johan Grek, Scott jgħid li Malta hija pajjiż sabiħ u tilqek fejn fiha għamel xi wħud mill-aqwa xogħlijiet tiegħu u ġab riżorsi u opportunitajiet sinifikati lil pajjiż kif jagħmlu kwalunkwe produzzjonijiet kbar tal-films. Il-kummenti li għamilt waqt konverzazzjoni fid-DGA ma' Chris Nolan ippruvajt nuża l-umorizmu li sfortunatament intilef l-iskop tiegħu. Il-punt li xtaq nagħmel hu li tant qattajt ħin fuq il-gżira matul is-snin naħdem, nesplora, nieħu gost u nara kif inbidlet u evolviet li ma jkollix bżonn nieħu vaganza hemm, żied jgħid Ridley Scott. Huwa saħaq kif Malta dejjem kienet post ta' ispirazzjoni artistika għalija, it-tama profonda u sinċira tiegħi hija fi żminijiet li dejjem jinbidlu li jkunu preservati fit-tul il-kultura u tradizzjonijiet Maltin, sabiex il-ġenerazzjonijiet futuri ikunu jistgħu igawdu u jitalmu mill-istorja unika u diversa ta' dan il-pajjiż. Fl-aħħar nett esprima l-gratitudni tiegħu lejn Johan Grek u t-tim tiegħu fil-Kummissjoni tal-Films ta' Malta u saħaq li jħares il-qudiem lejn kollaborazzjoni li jmiss. Sa din it-tant fis-sqarrija din id-darba maħruġa minn Johan Grek b'reazzjoni għal xi rapporti fil-midja lokali wera kif il-fatti jibqgħu fatti. Huwa tenna li huwa fake news meta ntqal li huwa editja biex jiġi manipulat il-meddaġġ ta' Ridley Scott. Fil-post tiegħu ta' 23 ta' Diċembru li għadda qasam l-istess produzzjoni li ġiet ippubblikata fil-paġna ta' Gladiator. Tenna kif kull ma għamel huwa li neħħar referenza għal Marok li huwa kompetitur ta' Malta, hekk kif bħala Kummissarju tal-Films ta' Malta l-interess ewlieni tiegħu huwa li nħajjar l-investiment barrani fil-films jiġi lejn pajjiżna. Huwa ppubblika żewġ post flimkien ħalli l-fatti jibqgħu fatti u l-opinjoni tkun bbażata fuq il-verità. Shot 4 times in Morocco and 3 times in Malta, actually. Malta is a treasure trove of architecture. The architecture goes from medieval right through to Renaissance. And when it's good, it's spectacular. So I've always found new things and new spaces. Aktar kmieni One News ippubblika b'mod esklusiv kumment sieħ li kien ta' Ridley Scott waqt li ġbit tat-tieni film ta' Gladiator f'Malta u li partijiet minnu diġà ħarġu waqt filmat li sar fejn tenna li Malta jħobba. But I love Malta. I do. I've been there 4 times. Yeah. I think architecturally it's a gem. Huwa faħħar ukoll il-poplu Malti. I think the Maltese people are lovely. Yeah, I just love the fact that Malta is so vibrant, you know, and at every level and every layer, everyone's doing something. I just love that sense of life they've got there. It's lovely.